Child Care Centers. Ftit konna nisimgħu dwarhom fil-passat għaliex ix-xogħol ewlieni tal-mara kien ikun id-dar ma' tfal. Iżda il-mara tal-lum għandha rwol doppju. Fil-waqt li jawm għandha wkoll impjieg full-time jew nkella part-time biex tajn lill-familja. Bħalissa hemm 53 Child Care Center illi huma rreġistrati mad-Dipartiment tal-Istandards tal-Ħarsien Soċjali. Xogħol dan id-dipartiment huwa li fost l-oħrajn jara li l-post ikun adegwat biex jilqa' it-tfal fih. Iżda l-unika żewġ postijiet f'Għawdex illi jilqgħu fihom dawn it-tfal mhumiex reġistrati ma' dan id-dipartiment. Wieħed minn dawn iż-żewġ postijiet illi jilqgħu it-tfal huwa Little Flower illi għalkemm huwa play school huwa meqjus aktar bħala Child Care Center. Dan għaliex din il-play school immexxija mill-Knisja tiftaħ kuljum bejn is-7 ta' filgħodu u t-3 ta' wara nofsinhar u l-ħlas huwa ekwivalenti għal kull Child Care Center ieħor f'Malta. Little Flower jilqa' 30 tifel u tifla fix-xitwa u madwar 50 tifel u tifla fix-xhur tas-sajf. Post ieħor li jilqa' tfal huwa dak fl-iskola ta' San Lawrenz immexxi mill-Kunsill. Post li għalkemm jiftaħ kuljum jiftaħ biss bejn it-8 u nofsinhar u għalhekk hija diffiċli għal ġenituri li jħallu lil uliedhom hemmhekk għaliex waqt il-ġurnata tax-xogħol tagħhom iridu jmorru jiġbruhom u jaraw fejn ħajħalluhom sakemm jeħilsu mix-xogħol. F'dawn l-aħħar jiem ħareġ li Little Flower kien ħajala il-bibien tiegħu temporanjament. Dan għaliex dan iċ-ċentru kien se jsirlu xogħol ta' upgrading bilan li jilħaq l-standards neċessarji u eventwalment jiġi reġistrat mad-Dipartiment għall-Standards tal-Ħarsien Soċjali. Xi ħaġa li l-Ministeru għal Għawdex ċaħat hekk kif fis-stqarrija qal li mhux minnu li dan iċ-ċentru kien ser jagħlaq. Iżda wħud mill-ġenituri li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu mod ieħor. Minħabba li ċ-Child Care Center tal-Knisja Little Flowers mhuwiex reġistrat mal-Dipartiment tal-Standards tal-Ħarsien Soċjali dan iċ-ċentru ma jimxix mal-standards tiegħu. Kien għalhekk illi intqal lill-ġenituri li jġibu lil uliedhom hawnhekk f'dan iċ-Child Care Center illi dan iċ-ċentru kien ser jagħlaq f'Ġunju illi ġej. Dan morna normali niġbru tfal bħas-soltu, tawna karta waħda mill-istaff għaltin nismanna karta. Din il-karta pratikament kienet tgħid li din il-Little Flower rridu jagħlquha temporanjament minħabba xi upgrading. Meta aħna staqsejna isma' ma għandna xi data meta ħaterġa' tiftaħ, għalulna ma nafux. Nhar il-ġimgħa li għadda l-ġenituri iltaqgħu mal-Isqof ta' Għawdex Mario Grek bilan li tinstab soluzzjoni. L-Isqof laqana mhux bideħ miftuħa ma bideħ beraħ, letteralment, biex nipprovaw nsibu soluzzjoni ta' aħna x'ħaj jiġri mit-tfal tagħna sa x'ħin qed isiru dan l-upgradings. Bħalissa d-Dipartiment qed iħejji rapport li jelenka x'għandha tagħmel il-Kurja biex tolli l-livell tal-Little Flower. Sa dan it-tant il-ġenituri jinsabu f'salib it-toroq dwar fejn se jħallu lil uliedhom. Il-problema hija aħna fejn ħanpoġġu l-tfal għax aħna l-unika waħda li kien hija tal-Kurja Għawdex kollu il-tibdi tal-Kurja li tinqeda fejn nisimgħu ħafna riklami li Malta jinfetħu ħafna nurseries u Għawdex xejn. Ma naħsibx li post alternattiv m'għandux isibilna post. Jinsabu mħasba wkoll jekk għandhom xi jitilqu mix-xogħol biex jieħdu ħsieb lil uliedhom. Il-biċċa xogħol li aħna bħala l-iktar il-problema taqa' fuq in-nisa ħafna minna għandna karriera, tħdim tal-karriera u titwaqqaf ħesrem. Ġifieri aħna ma nistgħux nqogħdu fuq il-familja, ma nistgħux nduru fuq ħadd ieħor biex jieħdu n-naħsieb, it-tfal huma priorità, ġifieri s-safety tat-tfal huma hija l-ewwel, ġifieri that's the only way. Jitkellmu dwar il-ħtieġa ta' aktar Child Care Centers f'Għawdex. Għall-inqas naħseb għandu jkun hemm imqartni oħra. Anke għall-għażla u dak li jkun aħna mbagħad dejjem ngħidu lin-nisa rridu noħorġuhom jaħdmu. Jekk ma ngħinuhomx bis-serħan tal-moħħ tat-tfal, in-nisa mhux ħajħorġu jaħdmu. L-ewwel waħda jien. Kelliem mal-Kurja ta' Għawdex ikkonferma l-għeluq ta' dan iċ-ċentru fuq bażi temporanja f'Ġunju illi ġej. Konferma wkoll li ċ-ċentru se jagħlaq għal xogħol ta' ristrutturar. Li jkollok faċilità fejn it-tfal ikunu jistgħu jmorru. Waqt il-ġenituri tagħhom ikunu għax-xogħol, però fl-istess waqt it-tfal ikunu qed jiżviluppaw anke dawk il-ħiliet li huwa importanti ħafna anke f'dik l-età. Jekk ma jkun hemmx dawn il-faċilitajiet kif wara kollox il-gvern ilu snin wiegħed ikun ta' detriment kemm għat-tfal infushom, però iktar u iktar imbagħad għal dawn il-familji speċjalment għall-ommijiet illi ma jkunux jistgħu iżommu x-xogħol u irrabbu lill-familja tagħhom.
Kemm huwa importanti li iċ-child care centers li jkunaw ikunu reġistrati mad-Dipartiment tal-Istandards tal-Ħarsin Soċjali u li jimxu eventwalment mal-istandards ta' dan id-dipartiment. Mela, ħanibdew minn hemm illi inti jkollok l-standards ovvjament hija ħaġa tajba li inti serraħ rasek illi tfal tiegħek qegħdin f'ambjent siguru f'ambjent tajjeb. Child Care Center illi mhux reġistrat mad-dipartiment mhux suppost qed jilqa' tfal ġo fih. Għaliex jekk inti ma tilħaqx l-standards, id-dipartiment mhux se jiċċertifika, mhux se jirreġistra dak iċ-Child Care Center. Barra minn hekk, ġala darba Child Care Center ikun reġistrat mad-dipartiment, il-ġenituri jkunu jistgħu jieħdu rifużjoni ta' taxxa illi huma intitolati għaliha. Il-Ministeru jgħid li hemm żewġ Child Care Centers f'Għawdex, meta dawn iż-żewġ postijiet li jilqgħu tfal lanqas biss huma rreġistrati mad-dipartiment għall-istandards tal-ħarsien soċjali. Jgħid ukoll li se jinfetaħ Child Care Center fl-Arb u għandu pjani għal Child Care Center qrib l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, ċentru li ilu jiġi mwjat għal aktar minn 10 snin.